Tfal, kif intom? Isbert intom tajbin? Illum għanna l-ktib li jismu l-ABC u l-ħagħina tal-kulur. Dan u ktib kbir. Narah kemm hu kbir. Qoxra twila, twila, twila. Tfal, issa ħanaqraw il-ħarsetta li tkun il-wara tal-ktib. Kieku kelli ħagħina tal-kulur x'kont nagħmel biha? L-ABC u l-ħagħina tal-kulur iħajjar l-tfal jilagħbu b'ħagħina tal-kulur u jiffurmaw litri tal-alfabet u oġġetti li l-ewwel ħoss tal-kelma li tirrappreżentawhom jaqbel mal-litra li jinfurmaw. B'dan il-mod, waqt li jkunu qegħdin jilagħbu t-tfal, jibdew jafru litri tal-alfabet, jidraw il-forma tal-litri u permezz tal-istampi jiftakru il-ħoss ta' kull ittra b'mod pjaċevoli u multisensorjali. Pubblikat minn Merlin Library, kollaborazzjoni mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Letterizmu. Ħanibdew. Kieku kelli ħagħina tal-kulur? Kieku kelli ħagħina tal-kulur hawn iktuba? Ana raw x'imiss. A. Aeroplan. Kont nifforma aeroplan jtir u jdur. Din il-kapitali ta' A u din iż-żgħira. Ejja naraw il-pejġ l-oħra. B. Ballun. Anke xi ballun kieku kelli ħagħina tal-kulur. Dik sena rifletija jekk bittini hekk kun jiġi t-tieni tal-paġna kieku kelli ħagħina tal-kulur. Mela din kapitali B kapitali u din B żgħira. Biex titgħallmu sewwa l-alfabet u titgħallmu wkoll hekk. Bat-tfal illum kantaw fil-ħlewwa ta' Mejju, biex wasalna f'Mejju. Ċe! Ċof! Skur kont naġġel xi ċof sabiħ għall-pupa l-ġdida li xrak lill-bama. Minn tfal jekk il-litra tarwa kbira hija kapitali. Jekk tarwa żgħira hija żgħira. Ittra żgħira bħal A żgħira u A kbira hekk. Issa ngħidu l-ħagħina tal-kulur. De! Dudu! Nagħmel dudu twil b'ħafna saqajn kieku kelli ħagħina tal-kulur. Issa nsemgħikom intkom tgħiduha. Bravi tfal! Jekk issa tgħallimtu dik il-kelma kieku kelli ħagħina tal-kulur b'dan il-ktieb. Ewra! Ma jandqax li naħla ewra tal-fidda. Tfal, ewra huma importanti biex nixtru l-ikel għalina x'niklu u nixtru ħaġiet tal-iskola bħal kotba u hekk. L-iktar importanti li kellna l-flus. Mela, għal-miss. Fe,
frawli. Uff, tejt frawli biex nilab tal-għannu t-kiko kelli ħagġina tal-kulur. Dan tħobboħ zgur. Ġelat! Xi ħaġa friska bħal ġelat forma. Il-ġelat nikluħ ix vera. Aħna di fir-rebbija, dawwa tad-rebbija, Mejju, Ġunju! Mbagħad fit-21 ta' Ġunju nibdew is-sajf. U nħodu gost nilabu hemmhekk. U forsi qed mor skola sajf ukoll. Imma ħanibqgħu naqraw aħna wkoll fis-sajf għalikom biex taqraw ukoll fis-sajf. Tifkru mhux għax holiday nilabu hekk fis-sajf. Kena naqraw ukoll. Xax holiday hekk biex nilabu is-sajf. Naqraw ukoll ukoll tfal. Raw ħafna. Ge gallettini. Mhux gallettini għal matte. Tiku kelli ħagġina tal-kulur. Tal-ktieb qed jiġi sabiħ bħal ġege l-alfabet kollha. L-alfabet u l-ħagġina tal-kulur. Sambat namlu tamnu għadha ħagġina tal-kulur tiffurmaw palm. Ok? Namlu għaxi darba kraft. Mal-abeċe, ok? Ħamur għal-limes. Ajn. Ajnejn. Ajn. Ajnejn ikunu zewċ. Bil-ajn. Ajn. Tejduwa. Għannak nejdu ajn ukoll. Ajn. Ajn. So, għat ejdu għabaxu xin. Kot, namel ajn biex nara. Akka, em, iva, em araħa, araħa l-ħagġina tal-kulur. L-ħagġina tal-kulur għawita. Għawara. Għati pantalo kukol. He! Huta! Ixte, huta ħamra ħamra. I! Idejn! U par idejn ċkejkni kiko kelli ħagġina tal-kulur. I e! Ibsa! Kemi ibsa din ħagġina! Je, jott. Imma xorta niforma jott. Kiko kelli ħagġina tal-kulur. Teraw il-ksib kemmu kbir. Għandu stampa kbira wkoll. Araw. Ti biex minn molli araw. Imma xorta big book. Ke. Cake. Namil kejk berba ċemat. Le, lapis. Lapis twil biex bbinġi bih. Kiko kelli ħagġina tal-kulur. Me, mera. Naħlaq mera biex namil xari. Ne, nanna kola. U nanna kola ħamra bittik ek suwet. Kiko kelli ħagġina tal-kulur. Oh. Oranġa. Nixtieqa tkun oranġa xi nobbu dan il-kulur. Pe. Papra. Nifforma papra ħelwa. Ħelwa kieku kelli ħagġina tal-kulur. E. Attus. Irrid attus b'buxi u gustus. Re. Ravjul. Naħseb anke xi ravjul. Għax qabad nilġu. Kieku kelli ħagġina tal-kulur. Taraw ir-ravjul. Kemmu jammi. Għawna kattaraw attus.
Love it. Okay. On albu. Se. Serp. Alla serp twil twil. Kif nafna melien. Te. Tuffiha. Jew niforma tuffiha. Armaċ. U tajba. Kiko kelli ħagħina tal-kulur. U. Umbrella. Jekk tkun ix-xita kieku nagħmel umbrella. Ve. Vażun. U vażun għall-mama. Kieku kelli ħagħina tal-kulur. Ve. Werqa. Nifforma werqa ħadra ħadra. Xe. Xemx. U xemx tiżriġ s-saħħan. Kieku kelli ħagħina tal-kulur. Tqil tal-kibda. Għalih. Ze, żarbun. Xi żarbun puri tal-festa. Tse, tal-set, tal-set palma s-sajjar it-tja mari, kiku kelli ħagħina tal-kulur. U daqshekk tfal, l-istorja spiċċiet tal-ħagħina tal-kulur, nispera ġbed tkun dan il-ktieb il-kbir. Narakom, saħħa. Se ngħidilkom. Li dan huwa miktub u ilustrat minn Miriam Schembri. Miriam Schembri hija tikteb il-kotba, kitbet ukoll il-bużika fil-festa. U għandi wkoll bħalu. Ciao tfal, narakom!